28 kasta taqtil mux solvuti fl-axar 20 sena. id dettalji ta' dawn id-delitti ġew publikati fil-Parlament minn ministru tal-ġustizja u intern Karmif Sudboniċi. Bejn l-1990 u l-2009 inqatlu 22 raġel u 6 nisa, 3 rġilu mara u ma baranin. Id-delitti seħħew fi 18 lokalità f'Malta u f'żewġ lokalitajiet jitfawdex bħal Ormi, F'Malta u Xewkija, bl-akbar ammont ta' delitti, 3 u 2, rispettivament. l ewwel delitt fl-axar 20 sena seħ fil-29 settembru tal-1990, il-vitma u Joseph għu qatel għu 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 li doppju seħ fl għu u koll, Meta fit 12 ta' Diċembru l-atlet il-koppja Joseph u briffa f residenza tagħhom tarxin Min informazzjoni li tpoġġiet fil-Parlament jirriżulta li l-ogħla ċifra ta' deritti mhux solvuti sena waħda biss huwa terba, xi ħaġa li ġrat f'żewġ snin partikolari l-1992 u l-1999.